Biex tkabbar l-arfien u titfa' dawl fuq ir-riċerka li qed issir, fl-okkażjoni tal-Jum Dinji tal-Kanċer, in-National Cancer Platform organizzat konferenza bit-titlu We Can, I Can. Okkażjoni li timmarka wkoll l-ewwel anniversarju mit-twaqqif tal-Pjattaforma Nazzjonali tal-Kanċer. Mawa News Marika Fleri, il-koordinatriċi ta' din l-entità, qalet li Malta hija xxurtjata li għandha numru ta' diet mhux governattivi li jaħdmu fil-qasam tal-kanċer. NGOs li issa jnaqdu flimkien f'uffiċċju fl-Isptar tal-Onkoloġija Serent Nimamo. Fejn kemm issa tipu ta' one-stop shop fejn l-NGOs kollha qed jiġu rappreżentati ġo dan l-uffiċċju. Għal daqstant hekk naqqasna l-iskariġġ anke lill-pazjent biex ifittex l-għajnuna. U meta jiġu ġo dan l-uffiċċju aħna nkunu nistgħu nindirizzawhom għand l-NGO li tkun l-iżjed ta' għajnuna u benefiċċju għal dak il-pazjent fil-mument tiegħu matul dan il-vjaġġ. Flimkien ma' dan l-uffiċċju, in-National Cancer Platform nediet is-sit uffiċjali www.nationalcancerplatform.org.mt u freephone attiv filgħodu wara nofsinhar bin-numru 8007 2388. Intant il-konferenza tal-ħamis ġabet flimkien il-laqdiet mhux governattivi li għandhom x'jaqsmu mal-kanċer biex jaqsmu l-esperjenzi tagħhom filwaqt li blajnuna ta' kelliema Maltin u barranin iwasslu informazzjoni dwar avvanzi fir-riċerka u l-mediċina ta' diversi tipi ta' kanċer. Dan filwaqt li joffrit ukoll il-possibilità li l-istess NGOs jaqsmu l-esperjenzi tagħhom, kif ukoll il-benefiċċji li ġab miegħu l-isptar il-ġdid tal-onkoloġija. Dan kollu biex tissaħħaħ u titħeġġeġ il-ħidma sewja li l-istess saqdiet qed jipprovdu fis-soċjetà tagħna.